Għanna kunu il-kol ferħani dan il-mexxej tagħna l-Maltin. Nirreferi għal Domminto biħana ferm kurin. Kemm il-darba l-inna jisejħinna jekk ussib titkella l-ħal. Basta ħna konna kapaċi nagħtu risposta lil kulħadd ma tagħmlu xejn. Ma tamlu xejn. Il-bandira bajda u ħamra kull-fejn nisqu namlu nur. Bil-mexxej li għandna f'Malta aħjar ikunu fil-futur. In-nies tal-Labor kollha qalbhom tajba destini jgħinu lil xulxin. Ejra kbira għandu ħadd ieħor għaliex jarawna ma tamlu xejn. Warbu minn nofs għamlu l-wisa meta taraw lilna ġejjin. Bil-mexxej li għandna f'Malta u b'kollox nibqgħu għaddejjin. Kolkom ejra ġelusija għaliex tarawna nissudaw. Ħudu paċenzja b'gaw ġodemkom il-gvern f'idejna ma tamlu xejn.